L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Ministeru għat-Turiżmu nidew skema bl-isem Quality Assured. Skema li l-għanewlini tagħha huwa li titjib il-kwalità fis-servizz li jagħtu r-ristoranti lil Maltin u lit-turisti. Il-President tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġeja qal li din l-iskema se tkun ħolqa mal-iskemi l-oħrajn li diġà jeżistu, skemi li kollha f'daqqa jaraw li togħla l-kwalità. U qal li dawk ir-ristoranti li se japplikaw għal din l-iskema se jkunu assessjati minn nies apposta. Jekk fl-ispezzjoni ma jintlaħqux il-miri, is-sidin jingħataw għajnuna u suġġerimenti. Wara li seħden il-proċess jintbagħtu awdituri għall-arrieda fejn jaraw jekk ir-ristorant jistax jagħmel parti mill-iskema. Buġeja semma x'benefiċċji ħajibbenefikaw minnhom is-sidin. Ikun hemm diversi marketing activities, diversi inizjattivi li beħsibna nieħdu sabiex nipromovu din il-marka ta' kwalità. U permezz tek kif konnet insemmu l-kwalità ta' ristoranti f'Malta tiżdied imma anke jkollna min ukoll jipparteċipa kemm ir-ristoranti u kemm mill-klijenti li jaraw li hemm kwalità f'dak ir-ristorant partikolari. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandiera u r-Ristoranti Matthew Patch tkellem dwar l-importanza ta' din l-iskema. Naraw li l-surveys li jisiru nominalment il-level ta' ristoranti f'pajjiżna tieb ħafna f'dawn l-aħħar snin. Bis-saħħa din l-inizjattiva tal-Quality Label irridu nifokaw fuq l-element tas-servizz u tal-mystery guest, tal-mystery audit fejn it-turist li jiġi pajjiżna dejjem insaħħu il-prodott fir-ristoranti tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis qal li dawk it-turisti li jażlu li jmorru f'ristoranti jonfqu medja ta' 89 euro, għalhekk qal li din l-iskema għandha tgħin biex tistimoli lir-ristoranti ħalli jkomplu jżidu l-kwalità fit-turiżmu.